It-tarif li joffru s-satelliti madwar id-dinja jista' jkun utli ferm fil-ħajja tagħna ta' kuljum, jista' jwassal ukoll biex entitajiet pubbliċi jikkomunikaw mal-pubbliku li fl-aħħar mill-aħħar huwa l-klijent tagħhom. Għal dan il-għan waqt konferenza dwar is-soluzzjonijiet satellitari għal gżejjer bħal Malta tħabbret App Challenge, kompetizzjoni li f'Malta qed tkun koordinata mill-MCST, il-Mita u l-MEPA. Dawn l-entitajiet pubbliċi jridu soluzzjonijiet li jgħinu biex jissolvew l-isfidi ambjentali u soċjo-ekonomiċi f'Malta. Dawn għandhom lan li jqajmu kuxjenza fuq il-potenzjal ta' dik magħrufa bħala Open Data, inkluża dik f'satelliti Ewropej għal benefiċċju ta' ċittadini Maltin. One News tkellem ma' Xavier Formosa li fisser aħjar kif se taħdem l-inizjattiva. Nħeġġu l-kumpaniji, SMEs, individwi, studenti, eccetera, li jkreaw tool li n-nies ikollhom fuq il-mobile tagħhom jew fuq l-iPad jew any tablet li dik it-tool jistgħu jaraw l-informazzjoni għabbażi ta' lokazzjoni. Hija lokazzjoni ġifieri fejn qegħdin u x'informazzjoni hemm madwarhom. Ovvjament di challenge innifisha il-focus tagħha partikolari huwa għal dik l-informazzjoni li ġejja mis-satelliti. Huwa fisser kif din l-app għandha mhux biss għan teknoloġiku iżda aktar wiesa'. Is-socio-technic taqbad. X'kun triċetti soċjali hemm jista' jkun demografija, turiżmu, kriminalità, ambjent, żvilupp. U l-impatt tagħhom fuq is-soċjetà Maltija. Mela, ejja nużaw informazzjoni li qegħdin barra, għandna informazzjoni Maltija, għandna arkivi kbar. Però real-time data li miexja waqt li inti miexi fi triq, pereżempju. Idea żgħira ta' challenge minnhom miexi f'Republic Street il-Belt u tuża jew l-app fuq mobile jew l-app ġo daw il-virtual reality machines li ġejjin over the next few months, few years. Miexi ġo l-belt u tara kif kienet mit-sanilu, kif taf tkun fil-futur. Għal din il-konferenza attendew is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Krista Ġus kif ukoll iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Policino Orlando.